farmhouse. Iġiġ, sweet corn, barbecue sauce, ovvjament, jiena hawnhekk għandi ex pizzar li ħajibda ħmielek, tijam l-ordni ma t-tini tiqa, ħal nibqa' għaddejja għal-naħa l-oħra, ħallejtek. Ciao. Proset Jake, nimxi għal-naħa l-oħra Matteus Grasso, fejn ovvjament kif jisma l-pizza jaħsibha darbtejn. Imma illum ġiena suġġett eżatt fil-waqt li hawnhekk inkomplu naraw kemm hu sabiħ hawnhekk. Ġieli morti ġogja hemm? Leta, ma tantx xwed ħobb niġri barra. Min tof kien l-iktar persuna li jiġri? Għadni niftakar nara l-filmati tal-ex Prim Ministru Domentov jiġri jitla t-taraġ. Għatma kontrajt Prim Ministru jitla jiġri. Kien ġi Sarkozy għaw ma. Sarkozy Dellimara, ma nizelu. M'għandix idea. Dellimara. Nafli kulħadd jiġri waraħ kien xefa security. Niftakar ġurnalista dak iż-żmien l-Amanda Ċappara u ma nistax nifhem kif irna xilat laħaq miegħu. Rawx fil-karozza U qabel ma ħaditluk le, kienet fit-triq ukoll. U kienet ħaditlu komment ukoll, kienet waħda minn tal-bidu. Ma nafx min kien hemm iktar, imma għad niftakar ċara. Is-security niftakar jiġri waraħ. Vera? Kien daqsxejn mhux ħażin, ma kienx nieċef. Imma isma' Sarkozy huwa mignon. M'għandix idea. Petit. M'għandix idea. Le petit Sarkozy. Kellimx bil-Franċiż għax kellimna fuq il-lingwa illi ma nistgħu nifhmu qatt aħna, l-lingwa ta' ġisimna. Ġin nismgħu ċertu ħsejjes minn ġewwa. Wara xi pizza? Anka qabel. Anka qabel. Ġieli tisma' ngħidu bil-ġuħ qed tgerger zaqqi. Daka għandu x'jaqsam mal-metabolizmu. Le ta' ifimni, inti jista' jkunu l-imsaren kif qed ngħidu ġifieri ma tigergru. U fil-verità aptit mhuwiex anka relatat mal-ġuħ issa, ta' ġifieri inti jista' jkun illi pereżempju u laqas huwa relatat għax ġdiet tajba. Ma kemm tikol jew ma tikolx, fis-sens, daw min jgħidlek ġan, jekk nikol xi ħaġa fil-għodu, niftaħ l-aptit u nibqa' dej. U dak sabu li jagħmel ħafna sens, ta' Ma verek? Jista' jkun, mhux kulħadd l-istess. Għandek min jgħidlek isma' jkunu xi ħaġa żgħira inkun isu sodisfatt. Hemm min jgħidlek illi jekk nieħu xi ħaġa imbagħad nibqa' bl-aptit. X'inhi tajba ġan? Illi huwa affettwat ħafna minn xtieħu, mela ironikament aħna qegħdin fid-dinja ta' mhux soċjetà, id-dinja kollha, illi qiegħda tinklinana illi filgħodu nibdew il-ġurnata bil-breakfast, pereżempju. Issa, sfortunatament, u nerġa' ngħidha, sfortunatament, ħafna mill-breakfast li jeżistu huma bbażati fuq ċereali illi ma' ċereali jżidulhom it-sokkor. Eżatti. Allura inti x'ħaj jiġrilek? Għalfini, ma tajb ngħidu għalfini ekonomiċi huma l-irħas. Bla dubju raġuni. U l-ironija hi illi anke sfortunatament ċertu guidelines jinklinawna illi aħna nieħdu ċereali fil-ħodu. Issa min joħroġ dawk il-guidelines, naturalment kif qed tajta. Għandu interessi. Għandu interessi ulterjuri, imma insomma. Mela, kif għandna interess aħna wkoll illi dak li jkun jagħmel xi ħaġa, x'dajn ngħidu kollox kif inhu, kulħadd għandu l-interessi tiegħu. U l-bniedem huwa egoist, f'liema sens qed ngħidlek. Il-bniedem dejja ħajġbed liħ. Mela jiena ġan kieku pereżempju ma nieħux gost nitkellem kif qed nitkellem hawn ma niġix. Eżatt. Tajjeb ġifieri ejja ngħiduha straight. Ġifieri tifhem ukoll li sfortunatament anke ċertu guidelines pubbliċi ikunu magħmulin b'interessi ulterjuri. Issa, però ejja ħana nraġunawhom naqra l-affarijiet. Eżatt. Mela, normalment ġan meta aħna niklu ċertu ammont ta' zokkor. Issa, zokkor mhux ġast isma' jiena għandi zokkor fuq il-mejda u tfajtu mal-kafè, jew tfajtu fuq iċ-ċereali. Is-sokkor li forsi anka huwa miżjud diġà mal-prodott. Fi croissant. Fi croissant, jew jista' jkun ma' ċereali ta' tfal kollha kważi. Tfal kollha kważi, prosit. X'jiġri? Illi meta inti bħal ballun tal-basketball ħobb iġib l-eżempju jiena, iktar ma tolli ħutwadbu l-bot, iktar ħajola u ħajħu tisbita. Ekku. Ġismek eżatt l-istess. Jekk int li f'daqqa ollejtlu l-livell ta' zokkor fid-demm jgħidulu, alright, mela għax inti kilt ħafna karboidrati li ħafna minnhom ġej minn zokkor ukoll normalment, inti ollejtu ħafna f'sal. Tiġi hyper, kif tieħu zokkor istrina jisek ħaġa ħaġa. Dik waħda u dik ma tinkwetanix għax dak il-ħajja. U tibda l-ġurnata tal-jum. Tibda l-ġurnata tal-jum għal ftit minuti jew għal ftit sekondi min jgħid li tieħu tisbita. U tgħid, ġejt qed nifjakka. Reġa' ġej il-ġuħ. X'nista' nagħmel? U iktar mal dak il-prodott li kilt, iktar fih zokkor, iktar ħajjagħmel hekk. Illi hawn min jgħid li jiena nieħu donut u għall-ewwel isu nintela ħossni anke forsi skużi nitfewwaq għax tkun mimlija b'ħafna affarijiet. Ftit waġa qabadni l-ġuħ. Għax kważi kull minn f'dik id-donut huwa zokkor u karboidrati. Mela dak it-gergir li forsi tisma' anke inti f'żaqek ġan, mhux relatat ma' kemm tiekol, imma aktar x'tiekol. U għemmin kważi jgħidlek jien nippreferi fil-għodu ma nikol xejn. U bat nibda nikol eżempju meta nikkalma jien naf għal xi l-10 fil-11, forsi ħa nikol il-lunch bil-kwit, u il-lunch allura ħa nieħdu daqsxejn nikbar. Imma jgħidulek ukoll, Matteus, biex
tikol fil-ħodu ħalli tibda tħaddem il-metabolizmu. Jew min jgħidek jiena nieħu espresso jew tnejn biex nistimula il-metabolizmu tiegħi u immedjatament immur fil-kamra tal-banju. Ara, ejna dwar kif inhi. Il-kamra tal-banju hija sistema ta' tindifa. Ekku. Illi inti għandek ċertu dranaġġ illi tajjeb li tneħħih. Issa, hemm min jieħu l-espresso għax filgħodu jaqtalu ċertu ġuħ u jgħid isma' jekk jiena ma nikolx kif qed ngħidu filgħodu, kapaċi nissapporti iktar inkella noqgħod nisnekkja ta' spiss u nispiċċa f'dik il-ġurnata għax qed niekol ta' spiss spiċċajt kilt wisq. Proset. Emmin. Emmin jieħu l-espresso wkoll anke qabel xi training. Illi inti sabu li l-kafe ħajatik daqsxejn iktar enerġija, ħajatik anke dik iċ-ċertu iktar grinta. Apparti illi ħajtaffilek mill-aptit u sabu wkoll illi l-kafe jgħin anke biex innaqsu x-xaħam. Ġifieri fih numru ta' ġid. U għandek mhux qed nagħmel appell biex kulħadd Biex jixorbu għalla kafe. Eżatt. Nagħmlu ċara, iktar minn 3 żejjed. Jiddependi dan hawn min għax ma kollox tiltaqa' Mbagħad hemm kafe u kafe. Ukoll u hemm min jgħidlek jekk ma nħux kafe ma norqodx. Issa il-loġika normalment. kafe ma torqod. Hemm min hekk jgħidlek issa jiena jekk nieħu kafe wara s-sitta nibqa' nixxengel jien ġa m'għandix kwiet aħseb wara jekk nieħu l-kafe wara s-sitta. Anyway, mela, dal-famuż metabolizmu imma, ġifieri vera li għandna bżonn nikol ftit u spiss biex nispidja l-metabolizmu. Jista' jkun li jkun hemm traċċi ta' dawn l-affarijiet, però dan isu bħal meta inti ħad tagħmel investiment. Tajt isma' jiena pereżempju nista' għal mod tal-kelma nonfoq għal mod tal-kelma ħanġib eżempju ta' dar 3,000 oħra u kull ma nigwadanja biċċa żgħira daqshekk. Worth it? Dal-istess ħanajdlek jiena. Iwa forsi inti tigwadanja ċ-ċirasa fuq il-kek. Jekk tikol ftit u spiss għax vera minimu differenza li sabu. Imma jiena żgur għandi ċans li noqgħod nieqaf kull satej tlieta, għandi biċċa xogħol nerħija minn igdi, immur niekol, nerġa' niġi hawn fejn kont bil-ħaq jien minn fejn ħanibda u nibqa' sejjerek. Jew għandi ċans li noqgħod ġejjew sejra l-friġġ u fuq il-cooker nipprepara, jew aħjar illi jekk jiena ħanikol 2000 kalorija kuljum inqassamhom kif jiena komdu. Pereżempju jiena aktar komdu ħanpoġġi eżempju tiegħi li nikol 3 darbiet. Xi ħaġa filgħodu, f'nofsinhar u fil-għaxija. Għax jiena persuna bħala Matteus Grasso jiena m'għandix ċans noqgħod nieqaf ftit u spiss. Min għandu dak il-lussu u jgħid isma' werti għax bekk jew bekk anzi nimla l-ħin, għamilha, mhux problema. L-importanti li ssib is-sistema li taħdem miegħek, imma mhux vera illi ħajkollok bidla qawwija fil-metabolizmu għax sempliċement ħadd ikol ftit u spiss. Jiġifieri il-lifestyle ta' persuna jaffettwa l-metabolizmu? Ħafna. Fl-ima sens ġan. Mela Jiġifieri aħna mhux nitwildu b'mod u ħanibqgħu hekk. Kemmi tajba. Mela għandek min ġan illi meta jkun għadu żgħir jikol xi jikol kważi. Jibqa' rqiq. Jibqa' rqiq. Umbat nibdew isu wara li jkunu qbiżna ħajja ngħidu tek it-35, kull 10 snin isibu ġan illi l-ġisem jibda jmur ftit lura. Tajjeb, bħal kollox. U fosthom dan nibdew nitilfu dak li jgħidulu muscle toning, nibdew nitilfu naqra mill-muscles tagħna. F'liema sens, illi il-laħam tagħna jibda imajna xi ftit, kull 10 snin. Issa, minn dan il-laħam jibda jonqos, laħam mhux xi ħamet ngħidu jew ġilda li tiddendel, il-laħam meta dak jibda jonqos, miegħu jibda jonqos il-metabolizmu. Għaliex? Għax il-metabolizmu qisu għagna, ġan, illi inti once illi qed tieħu ħsieba qed issaħħaha, dik hija garanzija li ħad tibqa' tikollok mix-xaħam. Mela iktar ma del magna taħdem tajjeb u sa ċertu punt hija kbira, sa ċertu punt, ġifieri mhux qed ngħidu ta' illi anke min qed jarana forsi jgħidu ġibu l-eżempju fil-mara tad-dar li qed issegwina li tkun bodybuilder biex taħraq ix-xaħam m'għandix għalfejn. Però ċertu livell ta' toning ħajjejnek ħafna biex taħraq dak ix-xaħam. Issa jekk dik il-magna li aħna qed insejħu lat-toning tibda tmajna, speċjalment kull 10 snin, ħanibdew insibu illi kull 10 snin mela dak il-metabolizmu qed jislowja xi ftit jew wisq. Mela x'iridu nagħmlu? 3 kunċetti. Number 1 huwa l-ikel. Naturalment, jekk inti dik il-magna mhux ħadd titmaħħa affarijiet tajbin, ħsara ħadd tagħmilha u nafu li l-ikel żejjed mhux se jmur toilet. L-ikel żejjed iddepożita xaħam. Dik number 1. Number 2 biex nattakkaw din il-problema ta' nuqqas ta' toning, kemm hu kruċjali illi aktar ma nikbru, aktar inżidu exercises illi aħna qed nusaw il-muscles. Issa exercises, ma nekx ġifieri biex niftehmu. Mela le. Ħafna jgħidulek għax it-tali għandu figura pulita għaliex meta kien żgħir kien jitħarreġ. Ejwa. Inti qed tgħidli illi x'kont tagħmel meta kont żgħir, ġismek kien jieħu ħsiebu. Issa bej wieħed u ieħor. Issa jott minn issa l qudiem x'inti tagħmel. F'liema sens ġan, mela l-ewwel nett dak li tinvesti meta tkun żgħir
jibqa' miegħek. Okay. F'liema sens. Hemm dak li jgħidulu muscle memory. Illi jekk jiena nkun nitrenja, għamilt perjodu wieqaf u ħanerġa' nibda, jiena mhux qisni bdejt from scratch, imma għax moħħi u ġismi għandu dak li jgħidulu il-muscle memory, memorja ta' ċertu livell ta' muscle li kellu qabel, biex inti terġa' tibda triq, ħajkollok jump start. Alright. Ħajkollok imbuttatura. Ħadd tiġik iktar faċli minn qatt ma trenja. Eżattament, għal ħafna raġunijiet mhux qogħdu nitlu fiha. Imma qatt mu tard li tibda, anzi iktar minn kbir, iktar għandek bżonn li tibda malajr kemm jista' jkun. Għax kif qed ngħidu tkun għadu żgħir dak li jkun qisu bejn bl-istil ta' ħajja, u hawnhekk fejn nixtieq niġi mela niċċaqlaq nilab l-emmula u m'għandix kwiet. Imbagħad forsi risaq lej iż-żwieġ, noqgħod iktar bil-qiegħda, nagħmel iktar sigħat ix-xogħol bil-qiegħda, mmur id-dar nara t-television. Bdejna iktar ħajja sedentarja u dik hija tipika nwassal it-tfal. Maġġoranza tagħna hekk. Mhux hekk. Allura, waqt illi aħna kif qed ngħidu għandna bżonn nieħdu ħsieb iktar ġisimna, għax din natura sejjer lura, Iva. l-ironija hi li l-istil ta' ħajja tagħna tkun iktar bil-qiegħda. Allura qisek inti nieżel l-isfel miż-żewġ direzzjonijiet. Ara, jien għandi 3 tipi ta' nies isegwu il-programm. Għandi ammont kbir illi għandhom ħafna ħin fuq idejhom. Sewwa. U jidher biċ-ċar illi hemm min ma jkunx jaf seħbat jagħmel u hemm min jieda bil-faċendi tad-dar, però għandu ħafna ħin fuq idu. Dak huwa Group A. Ekku. Group B, ħafna nies li jseguna l-faxxa żgħira u jagħmlu xi ħaġa oħra. Okay. Ġifieri jarawna f'ħinijiet differenti, ġieli jilħqu l-ewwel parti u t-tieni parti, in between jagħmlu min imur jiftaħ il-ħanut tiegħu, jagħlaq, jiġi lura u jerġa' jitlaq. Mbagħad għandna Group C, illi huma ħafna nies illi jaqattaw ħin jew id-dar jew għaddejjin fuq il-affarijiet tax-xogħol tagħhom. U aħna din fl-isfond. Ġifieri huma qed jagħmlu xi ħaġa oħra. U għandek Group D. U għandek min? Issa nħalli Group C, illi għandek dawk li jarawna, jew ġili sempliċement jisimgħuna. U jvarjaw ix-xogħol tagħhom, hemm min jkun qed jagħmel ġili l-ħasil tiegħu l-modija, eċetera, u qed jagħmel xi forma ta' moviment. Oħrajn anke min jaħdem fil-fabriki illi għaddejn moviment. U għandek oħrajn li huma sedentari. Ġifieri ħarsu lejna u daqshekk. Il-grupp di li ma' għax naf min jara kon demand jien. Anyway. All right. Jaraw imbagħad fil-kumdita ta' Le, ma jien qed ngħid tal-lifestyle. Le, fimtek 100%. Ġan, ara, l-ewwel qed hija idea tajba għax inti ara kemm tajba di, meta tkun qed tisma' anke fl-isfond bla ma trid anke qed mhux qed tagħti kasu, il-messaġġ normalment jasal. B'mod fis-subconscious jasal ara kemm tajba, ġifieri sfortunatament min anke jitfa' it-television tiegħu di vera tajba. Fuq stazzjonijiet ta' aħbarijiet il-ħin kollu. Mela daqshekk bil-tfajtu jredden sabu bl-iktar mod ċar illi jaffetwhom ħafna mela għax inti fl-aħbarijiet x'għandek. Affarijiet negattivi normalment. Mela inti ħatara d-dinja vera ħażin, il-pajjiż isu ħajereq. Id-dinja isa ħatereq. Tajjeb, għaliex għax inti qed tisma' dejjem x'sar traġiku. Sar barra minn norma. Sar barra, mhux hekk that's what makes the news, jiġifieri, allura insomma. Anyway, mela, l-ewwel nett ħanimxi pass pass. Dawk li semmejt li inti għandu ħafna ħin. M'għidux smajt kemm anke l-volontarjat ta' Malta naqas. Kemm hu tajjeb illi jekk jiena ma nafx ħanamel bħini naddieħ tajjeb inqattaw ma' min għandu bżonn immur nagħmel volontarjat jista' jkun partit, jista' jkun każin, jista' jkun xi ħadd fejr. Għażel inti mal-fatt li inti mort tiltaqa' man-nies u qed tagħti il-feeling huwa irreplaceable. Ma dajjin ġifieri jekk xejn, x'inhi? La dubju. Għax għandek aktar maħna bil-qiegħda ġan. Isek għandek il-monitor tal-computer standby. Imma jekk inti qomt minn hemm, mort tiċċaqlaq, mort tiltaqa' man-nies, bla ma trid aljenajt rasek milli qatt tiddaru dejjem terx ngerrem, terx naqqar, terx nagħmel. Tajjeb, dak il-loophole. Jekk inti busy, hemm jgħidlek ninsa nikol ġieli. Mhux qed ngħidlek li tajjeb ma tikolx. Ġifieri daw in-nies li għandhom l-istess programm faċċata tagħhom. Qed tgħidli li għandhom il-metabolizmu tagħhom differenti. Ara, sabu li anka min ara kemm tajba. Biżmien ta' ovvjament. Anka min juża d-dishwasher biex taħsillu l-platti, jew min jaħsilhom hu. Dik in-naqra enerġija, għax anka jiena d-natura tarani qas għandi kwid bejdi, jiena nuża ħafna iktar kaloriji minn xi ħadd li pereżempju ma jużax idejh. Tajt li mhux ovvja, għax kollu xejjer u tagħmel ekku, għax kull ċaqliqa li aħna nagħmlu dik qed tuża l-kaloriji. Mela inti immaġinak ġurnata wara l-oħra, mort tagħti il-volontarjat tiegħek lil ħadd ieħor, mort forsi tagħmel xogħol manwali, jew mort imqarien naf bil-qiegħda tisma' imma il-fatt li ċaqlaqt mid-dar qed taljenak minn dak li kelli inti forsi ħin kollu moħħok fih. Allura inti qed naqqas milli kelli tikol, blas li qed tiċċaqlaq, qed tgħin il-metabolizmu, u qed tgħin ħafna dak li jkun, ħatejn ħafna l-moħħok
u ħatejn ħafna l-ġismek, mela minn għandu ħafna ħin, volontarjat huwa ideali. Fuq l-istess kunċett ta' għaqda, kif dejjem ngħidlek fejn laqdem is-saħħa. Mela anka inti jekk tixtieq li titlef ix-xaħam, l-ideali qed isibu dejjem huwa li inti tkun fi klika ta' nies, fi grupp ta' nies illi bħalek jixtiequ jaslu hemm. Illi hemm gwida ta' coach tal-ikel, coach tal-exercise se jaħlu li tixtieq jew aħjar ta' tnejn, ikollok ftit mit-tnejn. Għax meta hemm dak is-sens ta' grupp, meta inti għandek skop, meta inti għandek forsi anka challenge, tajt isma' jiena rrid nasal semħi, għandi target, eżempju issa ġejjin ħafna tiġijiet. Għattix taħija rrid nider bomba, għandi skop, hemm ħafna iktar ċans li nħossni tajba u b'konsegwenza nider aħjar ukoll. Jiġifieri xi ħadd illi huwa negattiv, pessimist, kollox ħażin u passiv. Il-metabolizmu tiegħu ħajaħdem għar minn ta' xi ħadd illi huwa enerġetiku, ottimist u jimpenja ruħu. Di jiena u inti tkellimni anka wara l-kwinti ġan ftit ta' żmien ilu illi aħna maħniex nappellaw hawnhekk għal kulħadd. Aħna qegħdin nagħmlu dal-messaġġ għal min verament jixtieq jinbidel. Għax jekk inti ma tridx tinbidel, jiena biex niċċajta nħobb ngħidilhom jekk inti tpejjeb u tmur għand il-Papa, ħanivvinta, nsellimlu minn hawnhekk, biex m'għandix dubju, biex forsi jaqta' il-vizzju, orrajt inti jekk ma tridx inti, laqqas il-Papa ma jista' jgħinek, jista' jitlob fuqek u forsi ġejlek tinduna li forsi mhix miexja biex jilluminak. Imma jekk inti ma tridx inti, m'intix ħadd inbidel. U aħna hawnhekk il-messaġġi tagħna għal dawk in-nies inwassluhom għal min verament iddejjaq kif inhu u qed jipprova jsib is-soluzzjoni ta' kif ħadd tneħħi x-xaħam. Issa jekk inti tkun negattiv u għax jiena hekk magħmula u għax jien m'għandix tama, inti se taraq il-bibien, l-ebda apostlu, l-ebda papa ma jista' jgħinek. Allura iva, negattiv minn madwaru jara kollox ħażin, minn madwaru jistenna d-dinja taqa' fuqu, anka fejn ħajtħol il-progress tax-xaħam, da tara ta' ċertu cycles mhux tab xejn. Jina ħoss negattiv fuqek, imbagħad one thing leads to another. Ġifri anke minn beda forsi jitrenja. Ekku. U jgħidlek kif mort jitrenja, dak li u hija mort. Jew jgħidlek jien mhux sena. Jew mhux sena. Vera mhux ħatas. Vera ma tasalx. Jiena nsellem il-sħabi għax Lorenz għallin semmihom, il-Juventini. Ejwa għandek raġun. U l ġejt żabjatu bl-isfed, imma Ekku. Sibtek tal-ħibs. Iwa, dak għamal ħibsu kol kombinazzjoni. Iva, veda kollox issetu abjad jara. Illi xjalmek u da bħalu għamlu il-Manchester United, il-ġimgħa l-oħra ħafna timijiet, illi jekk inti tajt isma' jiena qiegħed fi żvantaġġ mela narrendi m'hemmx x'għamel u għax l-ewwel logħba tlifta. Inti tista' tgħid isma' jiena beżżul ma nagħmel xejn. Timijiet bħal-Manchester pereżempju u l-Juventus reċentament qalu jiena qiegħed fi żvantaġġ għandi bżonn nirsisti aktar biex nerbaħ. Imma daw jekk qalu jiena m'għandix ċans. Kienu jibdew tal-lifa. Tal-lifa u m'għandek ċans li terbaħ imbagħad tibta lobitek. L-istess aħna. Jekk innoqgħod ngħid għax minn baċċa, missier imbaċċa, x'innannu kien imbaċċa, mela jiena beżżula ħanibqa' mbaċċa għal dejjem u ma nista' nagħmel xejn, inti bla ma trid, vera, m'intix ħadd tagħmel l-ebda progress. Jiġifieri sew il-metabolizmu b'dak, bil-mentalità. Bil-mentalità l-ewwel qabel kollox, l-ikel illi aħna niklu kemm suppost mhux inqas u mhux iżejjed u dak il huwa l-qofol ukoll ġan it-tielet pilastru l-exercise. Meta ħanħadmu l-muscles, dinatura ħajonqsu, rrit noqgħod attent x'nagħmel, grazzi, natura ħajonqsu, però meta aħna ħanħadmuhom, ħanżommuhom u nżiduhom. Allura mbagħad naħarqu iktar xaħam. Grazzi ħafna Matteo Grasso ta' dak l-intervent intelligenti, nisperaw illi int tal-ima grupp inti ikollok żgur l-istess doża ta' Grasso biex